Ingħata bidu għal Kungress Reġjonali tal-Partit Laburista fil-Gżira Awċija, kungress li ser ikun mifrux fuq jumejn. It-tema prinċipali tkun Għawdex Priorità. It-tisjieħ ta' Għawdex huwa fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Laburista u tal-Gvern. Dan kien il-qofol tal-messaġġ fl-ewwel jum tal-Kungress Reġjonali. Kungress li lan tiegħu u li jiddiskuti modi kif il-Gżira Awċija ma tibqax tiddependi fuq Malta u tiffaċċja aħjar l-isfidi tal-insolarità doppja. Dwar dan spjega d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela. Illum li l-messaġġ li sa waslu li Għawdex hija gżira pari ma' Malta, għandha tipparteċipa tkun protagonista anki fit-tkabbir tal-ġid ekonomiku daqs Malta. Fid-diskors tiegħu Tony Abela saħaq dwar il-bżonn li kull Awċi jagħti l-kontribut biex tingħata spinta akbar lill-ekonomija Awċija. Dan biex kull Awċi jkun involut direttament fit-triq ta' suċċess li trid tikseb il-Gżira ta' Tliet Għoljiet. Irrimarka fuq il-bżonn li Għawdex ikollu karatteristiċi għalih u ma jibqax dipendenti fuq Malta. Huwa semma numru ta' miżuri li ħall-Gvern f'dawn l-aħħar xhur fosthom fil-qasam tas-saħħa bħat trattament tal-kimoterapija li qed jingħata fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef saħaq dwar l-importanza li għandha tingħata lid-dimensjoni ekonomika li joffri Għawdex. Fisser kif Għawdex ukoll jikkontribwixxi għas-suċċess ekonomiku li qed tesperjenza Malta. Lan huwa li fil-waqt li nevalwaw dak li qed isir u riżultati pożittivi li qed jinkisbu naraw x'jista' jsir aħjar u kif ukoll se jsir il-qudiem sabiex dan il-progress ikompli miex il-qudiem għal benefiċċju mhux tal-Awċin biss iżda ta' pajjiżna kollu kemm hu. Il-President tal-Partit Laburista rrimarka kif Għawdex għandu jibqa' jiġġedded f'kull aspett biex juri r-relevanza tiegħu fi żminijiet tal-lum.